L-istudenti tal-liġi esprimew is-sodisfazzjon li fl-aħħar se tkun emendata l-liġi li tirregola l-ħatra tal-membri tal-ġudikatura ġodda u d-dixxiplina u s-salarju tal-membri eżistenti. L-għaqda studenti tal-liġi, l-ELSA u l-Junior Chamber of Advocates kienu mistiedna janalizzaw l-abbozz tal-liġi u jaqsmu ħsibijietom għannom tal-istudenti tal-liġi mal-Ministru għal-Ġustizzja Owen Bonnici bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika. Il-Junior Chamber of Advocates saħqu li jaqblu mal-kunċett tal-abbozz u suġġerew li r-rakkomandazzjoni tal-ħatrit tal-imħalfin u l-maġistrati tal-Kummissjoni torbot lill-Prim Ministru u l-Kabinett. Filwaqt li sostnew li l-miżuri ta' dixxiplina għandhom ikunu stretti u effettivi biex il-membri tal-ġudikatura li għandhom pożizzjoni ta' poter u influenza kbira fuq is-soċjetà ma jabbużawx mill-kariga tagħhom. Għaldaqstant huma suġġerew li l-bord li jiddeċiedi l-miżuri ta' dixxiplina jinkludi membri tal-ġudikatura magħżula mill-imħalfin u maġistrati stess biex ikunu ġudikati mill-kollegi tagħhom. Il-Ministru Owen Bonnici laqa b'sodisfazzjon il-proposti mogħtija u filwaqt li remarka li l-ispirtu tas suġġerimenti tagħhom diġà jinsab fl-abbozz preżenti dawn jistgħu jkunu miktuba iktar ċari fil-liġi. Bonnici sostna li l-perjodu ta' konsultazzjoni qed jieħu fit-tul sabiex din il-liġi sensittiva tipprovdi għal kull sitwazzjoni b'mod ċar. Min-naħa tagħhom l-għaqda studenti tal-liġi ringrazzjaw lill-Ministru tal-istudenti ingħataw widen għaliex ħafna drabi l-opinjoni tagħhom tingħata l-ġenb. Bħala studenti li esperjenzaw il-bidla fil-liġi tul l-istudji tagħhom saħqu li qegħdin f'pożizzjoni unika biex jagħtu rakkomandazzjonijiet tagħhom minn perspettiva differenti. Filwaqt li saħqu li opportunitajiet bħal dawn jgħinuhom jifhmu eżatt x'tibdil qed isir u r-raġuni warajhom.